Il-Kummissarju għall-Ambjent fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman ikkonferma t-tarif li wasal għand l-awtoritajiet tal-pajjiż. Dak li għamel xogħol privat meta kien diġà nħatar fl-Uffiċċju tal-Ombudsman, xi ħaġa li mhijiex permessa bil-liġi. Fitra mibgħuta lill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia, David Paċ prova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu u saħansitra ammetta li minn barra dak imsemmi fid-dokument anonimu għamel xogħol ieħor. Qal li f'Lulju tal-2012 meta nħatar bħala kummissarju beda jorganizza l-uffiċċju privat u l-perit Katja Ġus li sab biex taħdem miegħu ridet il-ħin biex issib polza tal-assigurazzjoni. Żied li sakemm seħdan il-MEPA talbet method statement brabta mal-permess li kienet jintalab fuq proprjetà fil-belt u għalkemm kien diġà nħatar kummissarju aġixxa f'isem l-applikant. Però kien hemm objectors li fetħu appell kontra l-ħruġ tal-permess. Għalhekk, minħabba li kellha tiddaħħal risposta fi żmien qasir, lestejt weġiba minnaħa tal-applikant. Kiteb Paċ lill-Speaker. Filmat li febda ħin ma indika li lest jerfa' xi tip ta' responsabilità żied iktar minn hekk. Jien kelli diversi kawżi tal-qorti li fihom kont ġejt maħtur perit. Dawn jiena laqthom billi lestejt ir-rapport tiegħi fejn fl-aħħar waħda ppreżentajtha xi ġimgħat ilu. Għal Paċ biex ammetta li xogħol privat għamel iktar minn dak magħruf sa issa. Però żied li meta ħal kariga għalulu li seta' jtemm ix-xogħol li kellu, anke jekk m'għandikax min qallu dan. Ammetta wkoll li għatem kawżi fejn qed jassisti bħala perit legali. Fi kliem esperti legali li tkellmu magħna dan imur kontra il-liġi tal-Ombudsman. Sansitra artiklu 4 tal-att dwar l-Ombudsman jgħid li l-Ombudsman m'għandu jagħmel ebda xogħol biqlieħ li jista' jkun ukoll inkompatibbli mal-irwol tiegħu. Il-każ ta' Paċ kien diġà qajjem mistoqsijiet kbar fl-2012 meta fl-imkien għall-ambjent aħjar kienet qajmet oġġezzjonijiet diġà brabta mal-applikazzjoni fil-belt.